Il-priġunieri li tkellmu fil-programm Stat ta' Fatt spjegaw ir-rieda li għandhom biex jibdew kapitlu ġdid meta joħorġu mill-ħabs. Illum il-ġurnata looking forward, imma qabel kont nippreferi l-ħabs. Kont ngħid nippreferi noqgħod hawnhekk, tifhem tista' timmaġina wara 9 snin u nofs ħriġt u rġajt dħalt, kont komda ħafna l-ħabs. Illum le, illum il-ġurnata nixtieq li noħroġ, naħdem, kun persuna differenti u indipendenti. Però nies li pereżempju mhux bħal qabel, pereżempju ħareġ illum, daħal jumej wara, taraħ jumej wara. Inna qisu ma naraw nies li jerġgħu jeħtlu lura. Eżempju jiena bħali nemmen li jiena kemm ġifieri meta noħroġ mill-ħabs, il-bambina rid dalwaqt. Jiena nemmen li ma nerġax nidħol lura. Fil-programm spjegaw kif id-droga nqatet mill-ħabs, anki jekk uħud minnhom spiċċaw vittmi ta' dan il-vizzju misħud fil-ħabs stess. Ġej darba fimt qed tisma' tinkissirthom barra. Qed inkissirhom ġewwa wkoll, iġibu li l-flus biex ngħaddi hemmhekk, għax hemmhekk titil flus ukoll biex tixtri ċertu affarijiet, qed tifhem. U mbagħad għamilt il-programm, tlajt nagħmel programm ma' xahar xhur. U hekk tkun vera titranġa. Qed tifhem titranġa. Batta minn barra, kif dħalt il-ħabs komplejt nieħu, kif ħriġt komplejt nieħu, ġejt komda l-ħabs u jien inħossni ħajti nbidlet ta' taħt fuq. Jiena dil-aħħar sentenza metet lill-mami tiegħi u tlabt tal-għajnuna u ta' jeli, għalli ħanafdak, għalli l-ħabel fidejk, għalli s-sek titallaq bieħ inti ħatitallaq. Ullum il-ġurnata wasalt fej wasalt, kelli mija meta tajta wkoll. Intant fil-programm Stat ta' Fatt imxandar it-tlieta fil-għaxija fuq One tkellem id-direttur tal-ħabs, il-Kurunell Alexander Dalli wieġeb hekk meta mistoqsi dwar żjarat fil-ħabs. U flimkien mal-amministrazzjoni tiegħi u mal-Ministeru. Iva, għandna ħsibijiet fejn l-intimate visits jew inkella l-conjugal visits ikunu aktar dinjetużi għaliex ma nixtieqx nidħol f'dettalji ta' kemm ma kienux dinjetużi u ta' kemm abbużi kienu isiru waqt dawn il-visits. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.